Il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Didier Reynders irrikonoxxa u f'aħħar ir-riformi li għamlet l-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar sentej u nofs u għal dan waqt seduta plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu li ddibattiet riżoluzzjoni dwar Malta instigata mid-deputat parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa fl-okkażjoni tal-ħames anniversarju mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Didier Reynders semma ir-riformi li saru taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela fosthom dawk li kontribwew għall-indipendenza tal-ġudikatura. The report reflects that a number of reforms started in 2020 have been implemented. Such reforms, in particular the reform of the system of judicial appointments and of judicial discipline, have contributed to strengthening the independence of the Maltese justice system. Dak li qal il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja jingħaqad ma' dak li kienet qalet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen f'diskors fl-istess Parlament Ewropew. Hija kienet semmiet lil Malta bħala eżempju tar-riformi fil-qasam tas-saltna tad-Dritt. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament Ewropew, il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja rrimarka wkoll li qatt hemm ħidma x'issir fosthom dik li tiżdied l-effiċjenza fil-qrati Maltin. Min-naħa tiegħu meta indirizza s-seduta l-Parlamentari Nazzjonalista David Casa kompla ma' dak li kien qal fil-Mosta il-ħadd li għadda u tenna li Malta għandha bżonn tfiq għax hija marida. Ma' David Casa ingħaqad il-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber li għamel lil Simon Busuttil Segretarju Ġenerali tal-istess grupp wara li spiċċa minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Waqt id-dibattitu tkellmu wkoll fost l-oħrajn l-erba' membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista Alfred Sant, Eliksa Ġussaliba, Josien Kutajjar u Sajru Senġerer. U ma tkellmu kif il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela embarka fuq numru ta' riformi favur is-saltna tad-Dritt. Reforms already effected in the pipeline actually put Malta ahead of many other European states in the way by which, for instance, judicial, constitutional and police systems are or will be run. Illum qegħdin hawnhekk nassistu għad-9 riżoluzzjoni u dibattitu ta' fatti irreċiklati dwar is-saltna tad-Dritt f'Malta. Bir-rispett kollu lejn il-memorja ta' Daphne Caruana Galizia għadni qed nistenna dibattiti u riżoluzzjonijiet f'dan il-Parlament dwar l-erba' delitti ta' ġurnalisti oħra li seħħew fl-Unjoni Ewropea wara dak ta' Daphne Caruana Galizia. Delitti li l-proċeduri legali tagħhom għadhom qasbis bdew jew inkella ma ġewx konklużi. Il-progress li qed isir f'pajjiżi jirrikonoxxih minn għandu ottika imparzjali u oġġettiva. M'għandux ikun dal-Parlament li għal darb'oħra jipprova jpinġi stampa mod ieħor. What we need is to heal as a nation from political divisions rooted in the past. Our challenge is to fight hate, classism, the belief that opinions are superior to others. Justice for Daphne is being done in our courts, but yet to honor her, we need to open minds, open hearts, and fight partisan hate. And we must do that together. Dwar dan is-suġġett, il-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew ħares stqarrija li fiha faħħar ir-riformi li għamel pajjiżna. Il-grupp qal li Malta wettqet għadd ta' riformi pożittivi li tejbu l-indipendenza tas-sistema ġudizzjarja u għenu biex ikun hemm riżultati pożittivi li waslu biex jiġu ikkundannati dawk li qatlu lil Daphne Caruana Galizia.